Il-paċi. Drawwa antika fost l-insara kienet loti tal-bewsa tal-paċi. San Pawl pereżempju fit-tmiem it-tieni ittra lill-Korintin jgħid lil dawk li se jaqraw il-kitba tiegħu sellmu lil xulxin bewsa qaddisa. L-istess kliem juża Pietru fit-tmiem l-ewwel ittra tiegħu. Sellmu lil xulxin bewsa ta' mħabba. Naħsbu li din il-bewsa ta' paċi kienet tingħata waqt il-quddiesa. Il-ħsieb tal-paċi jirrepeti ruħu diversi drabi qabel it-tqarbin. Nibdew billi fil-missierna nitolbu il-grazzja li naħfru lil min naqasna. Inkomplu billi nitolbu għal paċi fi żmienna. Nitolbu wkoll il-Ġesù biex jagħti lill-Knisja l-għaqda u l-paċi. Issa iċ-ċelebrant jawguralna li l-paċi tal-mulej tkun magħna. Aħna min-naħa tagħna nixtiequlu wkoll l-istess. Imbagħad is-saċerdot jistedinna biex nagħtu l-paċi lil xulxin. B'dan il-ġest qabel ma nirċievu lil Ġesù ostja nuru li aħna ħaġa waħda bejnietna. Fl-Ewkaristija se ninaqdu ma' Kristu, iżda ma nistgħux ninaqdu miegħu jekk aħna nkunu mifruda minn maħutna. Mela l-paċi tal-mulej, il-paċi ta' Ġesù, il-prinċep ta' Sliem. Aħna ninarfu bħala disċipli ta' Kristu jekk inħobbu lil xulxin kif ħabna hu. Dan hu il-kliem ta' Ġesù.